Fil-providenza tiegħu, Alla kemm il-darba tefa' nar f'qalb bniedem biex minnu jqabbad qlub oħrajn u joħodhom fejn qatt ħadd mar qabel. Permezz ta' nies bħal dawn, Alla jiftaħ beraħ toroq li qatt ma kienu. Jieħu l-bnedmin lilin mill-frontieri f'artijiet ġodda. Dawn in-nies huma l-pijonieri tal-Alla. Huma nar f'toroq ġodda. Din l-istorja ta' wieħed minnhom. Mons, kif int? Ili 5 snin ma narak. X'minnek? Għaddew 5 snin. Ħanara. M'hemmx tara. Sekku, 5 snin. Jisu l-bieraħ. Poġġi bil-qiegħda. Allura, kif mort l-Italja? Meta ġejt? Xarilu. U l-lum id-deċidejt li niġi narak. Kif int? Mhux ħażin. Hawnhekk il-kurja dejjem mħabbat. Imma ma ngergerx. Bqajt hawn int. Jgħidu li l-qassisin bi problema l-arċisqof iżommhom miegħu. Mela għandu assisin bi problemi. Taħseb li m'għandux? U mela m'għandux? Jiena għalhekk nieħu gost niġi l-Kurja biex inseksek fuq il-qassisin. Hekk kienu jagħmlu Ruma. Ejdli ħaġa. Di x'inhi ta' Dun George Breka mill-Ħamrun? X-xahar li hawn tgħidx kemm smajt fuqu. X'ismajt? Minni faħru, minni maqdru, anke li jom għaret moħħu kien hemm min qal. Personalment, l-Dun George ma tantx nafu. Jien ukoll smajt fuqu. Naf li qed jgħallem it-teoloġija għal xi żgħażagħ. Smajt li kera posta l-Ħamrun biex ikun jista' jgħallimhom kuljum. Biex imbagħad jgħallmu lil ħadd ieħor. Teoloġija? X'teoloġija qed jgħallimhom? Milli nista' nifhem, Dun George qed jgħallimhom minn fuq il-kotba li fuqhom tgħallem fis-seminarju. Għalfejn il-profondità kollha mal-lejċ li mhux jieħdu l-quddiesa x'kull waħda wkoll. Mhux hekk biss, qed jgħallimhom ukoll l-Iskrittura. L-Evanġelju, l-Ittri, Testament il-Qadim. Mela qed jiġġennen. L-Iskrittura mhux għal snin kulħadd. Ekku. X'kull waħda wkoll. Mela flok il-qoddim sejr lura. Taġġilx. Dun George irid li lil dawk li huma miegħu lil tal-mużew għax hekk isejħilhom. Barra milli la jpejpu, la jilbsu ngravata u jqaxxu xarhom, irid jaqtagħhom mid-dinja. Jgħixu kliem Ġesu. Tgħixu fid-dinja imma ma tkunux tad-dinja. Mela qalu li xi wħud minn dawk li huma favur tiegħu, Dun George qed jibbaża t-tagħlim tiegħu fuq l-Evanġelju. Jista' jkun li hu xi ġenju, m'aħniex nindunaw. Ma nafx. Jiena ftit ċettiku. Kultant diffiċli tagħżel il-ġenju mill-miġnun.
Niskanta kif il-kurja qatt ma waqfitu. Smajt li sħabu qed jiftħu djar f'ħafna rħula, Bormlal, Birgu, ma nafx fejn iżjed. U dan għadhom fil-bidu. Għandek żball. M'intix informat tajjeb. Il-vigarju kien batal Dun George u qallu biex jalaq id-djar li fetaħ. Us probabbli ma bdiex. Sejjer imqarrab. Dun George obda mill-ewwel. Il-vigarju qallu intom is-superjuri, jien is-sudditu tagħkom. Għandi nobdikom u nneħħihom kollha. U beda jagħlaq. Obda daqshekk malajr? Daqshekk malajr. Allura, jekk il-vigarju waqfu u Dun George kien les li jobdi, kif għadhom għaddejjin daw tal-mużew? X'meta semgħu li l-vigarju kien waqqaf lil Dun George. Ġew il-kurja jiġru il-kappellani. Konvinċew lil vigarju li Dun George u żgħażagħ tiegħu kienu qegħdin iwettqu apostolat siewi ħafna. Kollox beda fil-Ħamrun, imma dak li beda kollox ma kienx bniedem. Kien l-ispirtu ta' Alla. Nebbaħ lil wieħed seminarista b'saħħa fraġli biex jirranġa s-sitwazzjoni xejn feliċi dwar kif il-poplu Malti kien edukat fil-fidi, jew aħjar kif kienet qiegħda titwassal il-kelma ta' Alla. Dan is-seminarista kien George Preka. Twilet fil-Belt Valletta, imma meta kien għadu tifel, il-familja tiegħu ġarret lejn Birkirkara u mbagħad lejn il-Ħamrun. Dak iż-żmien il-poplu Malti kienu reliġjuż u devot ħafna, imma Ajla kien sod fil-fidi tiegħu. U dan għaliex it-tagħlim reliġjuż mhux biss ma kienx mallem b'sistema u b'mod regolari, imma wkoll għax ħafna minn dawk li kienu jgħallmu l-katekiżmu ma kienux imħarġa biex jagħmlu dan. L-Ispirtu t'Alla għamel lis-seminarista George Preka konxu ta' dan kollu u kien qiegħed jaħdem fih biex iwasslu għal dak li rrid minnu. Ftit ġranet biss wara li ħalqu d-disa f'Diċembru tal-1906 fil-Konkatedral ta' San Ġwan, Dun George għamel madwar xi ġimgħat maqtuħa lih innifsu biex jaħseb u jimmedita fuq dak li kien qiegħed jinħema f'moħħu mill-ispirtu. Wara l-qudiesa kien jitla fil-kamra taħdejn il-bejt u fis-skit ta' hemm kien ifittex jaqbad tarf ta' dak li Alla rid minnu. Kien wisq probabbli f'dan iż-żmien illi ddeċida jagħti ħajtu kollha għat-tagħlim tal-poplu u bħala kumpanija tiegħu f'dan l-appostolat għażel lil xi żgħażagħ mill-Ħamrun li kienu bilkemm għalqu l-20 sena. In-nar beda jieħu u jqabbad qlub oħra. Dawn ma kinux żgħażagħ tal-Knisja, la tant kienu jafu tagħlim u lanqas kienu bnedmin ta' talb, però lanqas ma kienu żgħażagħ ħażina. Moħħhom kien f'daqtejn ballun falqa li dak iż-żmien kienet tinsab quddiem il-Knisja ta' San Gejtanu. Fawm sfrenat f'San Mizon u frakkonti u diskursati fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Gejtanu. Dun George kien tħabbeb magħhom minn qabel ma ħalqu d-disa. Xi wħud minnhom kienu jpejpu bla rażan u għalhekk indies magħhom billi talabhom sigarett. Ma tkunx biċċa sigarett tajba? Iva mela. Kien sigarett
li ħal il dawn iż-żgħażagħ f'toroq li qatt ma bassru bihom. Dari mill-bidunet li l-idea ta' Don George kienet li jreġġa' ir-reliġjon lura lejn in-nisel tagħha lejn l-oriġini lejn il-Bibja. Allura ktib kważi uniku li huwa rrid jibni l-aqda ġdida tiegħu fuq kien sew il-Bibja. Ma kienx ħaġa ħafifa dakinhar. Naħseb laqas għadha ħafifa llum għax il-ktieb huwa qadim, il-ktieb huwa miktub b'letteratura ta' ħafna żmien twil ilu, il-ktieb naqrah fit-traduzzjoni u ktieb imbaxxu ruħna qudiemu minħabba li huwa l-kelma tagħha, ġifri hemm diġà distanza awtomatika, mhux biss letterarja quddiem dak ktieb. Madankollu Don George fiduċja kbira fil-ħila tal-poplu li jifhem għax dak ktieb inkiteb għal kull żmien għal kull nies ta' kull età u ta' kull ħila, irnexxielu iwassal dan il-ktieb għand ħafna nies. Naħseb li Don George huwa aktar figura prominenti fl-istorja kattolika ta' Malta fil-qasam tat-tixrid tal-Bibja. Irnexxielu jgħin lil Sajdon li kien qed jittraduċi l-Bibja billi jara li l-kotba tiegħu jixterdu għand nies li tħassew iridu jaqrawhom. It-tieni il-wassal din l-istess kelma bis-saħħa ta' nies edukati, il-membri tiegħu stess. Formazzjoni soda ħafna fil-Bibja għand ħafna aktar nies li m'hemmx għalfejn jaqraw il-Bibja għax se jismawha infissra bil-Malti bil-lingwa tagħhom minn dawn in-nies magħżulin tiegħu. Isma' bil-ħaq. Ħaw xieġrulu. Kemm ilu ma jasaqlaw. U mhux minħabba l-mużew u dak Don George hemm. Ejlu żmien ma jasaq lejn il-gazin. Jien ma ngħidlu xejn. Laqqas inkun naf x'ikun qed jagħmel. Mela, x'qed jagħmel? Inbidel mill-lejl bħan-nar. Tiftakru int kemm fuq tiegħu? Niftakru ngħid, niftakru. Illum il-ġurnata u d-diesa u tqarbina kuljum ma jitlifiex. Ġeli anke meta nkunu fuq ix-xogħol nara jieqaf u jibda jitlob. Isma' xkol waħda u xkol waħda tnisma'. Lanqas għadu biss ikkontrorjani. Mhux aħjar. Fi frar beda jmur għand is-Sur Karm biex jitgħallem jikteb u jaqra. U issa din l-iskola ngħid jinxjambija. Taħ biżejjed tal-moħħna ruħ jinsalf. Għalli li biex ikun tal-mużew irid ikun jaf jikteb u jaqra. Għax mid-dera Don George irid li tal-mużew ikunu jafu jiktbu u jaqraw. Għax min jgħallem il-ħadd ieħor ikun irid jitgħallem hu qabel. Lej, tax-xogħol ma joċċas li jinsalf. Dok li nqosni nagħmel issa, nitgħallem naqra u nikteb ukoll. Tiftakru int kemm kien jiddandan u jilbes polit nar taħat xaru kollu jleq. Dan l-aħħar għaxxar xaru kollu. Isma' xkol waħda. Ommi, tgħidx kemm inkwetat. Imma dan l-aħħar ikkalmat naqra. Asma', ma inti jextor tafx. Sar jiġi d-dar u għandu pitazzi u ħarbex fih. Tgħidlu x'ikun jikteb? Imma darba qalli li jkun jikteb xi tagħlima li jkun sama fil-laqgħa ta' Don George. Mela, naħseb laqgħat tal-karti ma' Katerin ta' Giuseppe tal-Laħam Salf. Hemmhekk kollox tar marrieħ. Moħħu banda waħda qiegħed, il-mużew. U kull meta jmur il-mużew. Kuljum. Kuljum. Mela jispiċċa mix-xogħol, jinħasel u driett tal-mużew. Dan l-aħħar kellimni biex forsi jibda jitlaq naqra kmieni mill-għalqa għax qalli se jmur f'xi mużew fil-qrib u qalli ser jixtri rota wkoll biex imur biha. Kif ngħidlek jiena l-ħija ma għadekx tarfu. Kif bellaħtni llum Salf. Qed ngħidlek jiena Don George ġennu l-ħija. Jiena naħseb li Don George irnexxielu jagħmel sfida liż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien biex li kienu qed ifittxu kif jgħixu l-valuri tal-Vanġelu b'mod radikali mingħajr il-bżonn jidħlu saċerdoti, assisin jew reliġjużi. U permezz tal-mużew Don George offra il daw iż-żgħażagħ li kienu ifittxu din it-tip ta' spiritwalità offrilhom vokazzjoni u missjoni biex jgħixuha jimpenjaw ruhom fiha bħala nsara fil-Knisja, ħaġa li dak iż-żmien li l-lajċi jkollhom dak is-sem importanti u impenjat fil-Knisja kienet pjuttost rivoluzzjonarja. U fl-istess ħin Don George kien kapaċi jirrispetta wkoll il-vokazzjoni reliġjuża. Jiena nista' ngħid għalija personali
kont żagħżugħ dak iż-żmien ta' 17-il sena, kont tal-mużew u iddeċidejt nidħol ġiżwita. U niftakar mort inkellmu Dun George biex ninfurmah b'din id-deċiżjoni u niftakar propju għalli l-importanti li inti tkun fidil lejn Alla u bekk Alla żgur jinqeda bik. U nafu kemm dak iż-żmien iż-żgħażagħ kellhom ċerta qaċ għal ċerta spiritwalità li Dun George li kien tant meta tiltaqa' miegħu tħoss li dan huwa bniedem qrib ħafna ta' Alla kien jappella ħafna għaż-żgħażagħ li kienu il-modelli li kellhom ma kienux daw it-tipi li jispirhom biex jgħixu il-Vanġelu b'dik ir-radikalità tiegħu. U li kont nammira ħafna f'Dun George niftakar meta konna żgħażagħ kandidati ta' 17 sena mmorru tal-bajda nisimgħu il Dun George, il-kapaċità li kellu kif il-kliem sempliċi u anki l-ġesti, il-mossi, l-affarijiet li kien jagħmel kien jiġbidna leħ imma mbagħad wara fl-istess ħin kien kapaċi jiċċalenġjana biex il-ħajja tagħna ngħixuha b'mod iktar awtentiku illi tirrifletti l-impenn li għandna aħna lejn Kristu fil-ħajja tagħna. Minn fost iż-żgħażagħ li fuqhom bena l-mużew, Dun George fehem li kellu wieħed li seta' jkun lit il-leminija tiegħu u d-dixxiplu l-aktar fidil. Kien żagħżugħ minn tal-bidu, minn dawk ta' fuq it-suntier tal-Ħamrun. Kien jismu Eugenio Borg, imwielet l-Isla, kien bħal Dun George joqgħod il-Ħamrun. Kien modellatur fit-tarzna tal-ammiral. Kien ta' skola, intelligenti u kellu karattru li kull fejn ikun ta' madwaru kienu ipoġġuh il-mexxej tagħhom. Tantu hekk li mill-ġranet ta' quddiem il-Knisja tal-Ħamrun sħabu kienu jsibuh bħala is-Sur Eugen. Dun George kienu ħobb isejjaħlu bl-isem iktar intimu ta' Ġeġe. Lil Ġeġe Dun George ma damx ma ħadu għalih waħdu biex jagħtih formazzjoni speċjali u unika. Kienu jmorru passiġġati flimkien fil-kampanja ta' madwar il-Ħamrun u għaddell ta' ħarruba kien ifissirlu biċċiet mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Irnexxielu wkoll iwebblu bil-ħolma tiegħu. Ġeġe ittieħed mill-entużjażmu li kellu Dun George li jgħix għall-Knisja u jxandar l-aħbar it-tajba. F'dawk is-snin tal-bidu tal-mużew, Ġeġe nnifsu qal: dak spirtu, ma konna nibżgħu minn xejn. Id-dinja minnija tagħna. Dun George kien tagħna l-isem ta' apostli. Dak il-ferħ, dik il-ħeġġa li kellna tal-għaġeb kemm kienet kbira. Ma nafx minn fejn kienet ġejja dik il-ħeġġa u dik l-imħabba li kellna. Xejn, ħaġa waħda kellna frasna, li nħobbu l-Alla u nxandru it-tagħlim ma' kulħadd. In-nar kien qiegħed jieħu bis-serjetà u kien qiegħed jaqbad f'toroq ġodda. Triq ġdida oħra nqablet meta Dun George ħolom ukoll b'katekisti nisa. Fl-1910 nfetħet l-ewwel dar tan-nisa tal-mużew f'Raħal Ġdid. Dun George inqeda bit-tfajla ta' 16-il sena, Giannina Kutajjar. Din Giannina kienet bint familja Anja illi kienet tinnegozja l-inbit. Carmenu huwa kien tal-mużew u kien permezz ta' dan huwa li Dun George tħabbeb mal-familja Kutajjar u ltaqa' ma' Giannina. Missiera, is-suranġ u omma għenu ħafna biex jibda l-Mużew tal-Bnied. Kienu huma li tawhom maħżen fejn jibdew jiltaqgħu u għajnuniet oħra. Dun George, meta kien jitratta man-nisa,
għalih ma kienx tagħmel differenza bejn mara jew kella bir-raġel. Meta ġi biex iwaqaf is-soċjetà naraw illi fl-1907 l-ewwel ma waqqaf kienet is-sezzjoni maskili l-Mużew tas-Subien. U Dun George iddedika l-ewwel 3 snin ta' ħajtu biex ixettel propju s-soċjetà li kien għadu kif beda u biex isaħħaħa. U hemmhekk beda jaħseb ukoll meta beda jaħseb x'jista' jagħmel biex isaħħaħ il-fidi fil-poplu Malti ma setax Dun George ma ħasibx ukoll fin-nisa. U kellu xewqa kbira Dun George. U x-xewqa kbira li kellu f'moħħu f'qalbu seħħet propju fil-bidu tal-1910, madwar 3 snin wara li twaffqet is-sezzjoni maskili. Naraw illi fraħal ġdid huwa tefa l-ħarsa tiegħu fuq tfajla ta' madwar 16-il sena, Ġannina Kutajjar, u din kellha tkun l-ewwel superjura tal-ewwel qasam tas-sezzjoni tagħna li kien ġewwa l-parroċċja ta' Raħal Ġdid. U minn hemmhekk is-sezzjoni tagħna bdiet tinfirex. U għalhekk Dun George ħassil bżonn illi lil Ġannina jaħtara wkoll bħala l-ewwel superjura ġenerali. U hawn naraw kemm Dun George kellu fiduċja fil-mara u fil-kapaċitajiet tagħha. Dun George ma kienx ifittex li jimxi waħdu. Ried illi toroq ġodda li l-ispirtu qabbat lilu u l-sħabu jimxu, ikomplu jimxuhom fid-dawl illi kien jagħti dan l-istess spirtu. Ried illi jsir mhux li jritu u sħabu, imma dak illi ried l-ispirtu. U biex jassigura ruħu minn dan, ħaparir mingħand nies illi kien jaf illi huma mitħla ta' Alla. Meta twebbel li jibda l-mużew b'dawn iż-żgħażagħ ta' quddiem il-Knisja ta' San Gaetano, Dun George mar ikellem lil Monsinjur Alois Chattart, il-konfessur tiegħu. Sabu fl-oratorju tal-Ġiżwiti tal-Belt u fetaħ qalbu miegħu. Il-Monsinjur qallu: "Mur, iftaħ u għamel il-mezzi." Dun George innifsu stqar li kieku qallu biex ma jagħmel xejn, ma kien iċaqlaq xejn, imma la qallu jibda tal-pass illi kellu jagħmel. U l-ispirtu wkoll għamilha ċara illi jrid il-ħidma li beda Dun George. Kien qrib is-sena 1911. Dun George kien sejjer lejn Raħal Ġdid biex ikellem lis-superjura Ġannina Kutajjar. Kien wasal ħdejn is-salib tal-Marsa, jew fejn Croce Marsa, kif kienu jafuh dak iż-żmien. It-triq ma kienx nieqsa mit-trammijiet, karozzini u karozzi. Kienet triq passaġġa. Kienu xi l-5 ta' filgħaxija. Nilmaħ tifel ta' 12 sena ikkalkulajtu. Qiegħed jiġbed karretta. Il-karretta kellha roti wisgħin u baxxi, mhux faċilment tinqaleb. U mal-karretta marbuta offa mimlija żibel, marbuta bil-ħbula, u qed iġebbidha dak it-tifel. Nara l dan it-tifel idur lejja bi kliem ta' kmand qalli: "Tini l-għajnuna!" In-natura tgħid: "Dana x'pass ta' su? Dal-jed kollu jitlob lili assis biex ngħinu nimbuttalu l-karretta taż-żibel." Imma ħaġa tal-għaġeb ma li qalli dil-kelma, jiena ħassejtni tbiddilt f'mument u b'tant kalma u mingħajr biża' ta' xejn, għad bla biża' ta' xejn għax intom tafu il-passiġġieri li jgħaddu minn dik in-naħa jaraw assis jimbotta karretta tas-żibel kbira jgħidu: "Dan wasal dal-qassis għal witinċita." Dan nista' ngħid malli jiena dort biex nimbottalu l-qoffa. Qed idejja biex nimbotta u jiġbed u jien nimbotta. Malli qed dawn l-idejn mal-qoffa taż-żibel, inħoss ħlewwa tant kbira li sa issa ma nistax ngħid x'sar minni. U l-għada bdejt nirrifletti fuq din il-viżjoni, bdejt ngħid:
Imma sa fejn imbuttajtu? U min li ma triq għaddejna? Għal ormi dritt? Għaddejna minn qudiem fejn hemm il-Knisja tal-Marsa? Ħadna t-triq ta' ħalluqa? Ma nafx. L-importanza dan il-viżjoni tidher mill-fatt li Don George ħajtu kollha baqa' jirrepetija. Ġifieri nistgħu ngħidu kienet viżjoni li ħallit impatt kbir fuq il-ħajja tiegħu. Don George stess kien jgħid emnuni daqskemm għandkom fiduċja fija rigward din il-viżjoni. U l-importanti iktar milli x'tip ta' viżjoni kienet imma s-sinifikat tagħha. Tant kienet viżjoni li ikkonfermatu f'dak li qed jagħmel. Ma kienx ilu li beda s-soċjetà u r-reazzjoni li kellu mill-nies anke minn xi kappillan u assisin forsi ħallietu xi ftit inċert minn dak li qed jagħmel. Xi ftit dubju dwar kemm dak li qed jagħmel kienet irrida Alla għalih. Ma ninsewx, beda xi ħaġa li fil-bidu tas-seklu kienet qabel żmienha. U allura xi ħaġa ġdida dejjem tħallik inċert dwarha. Don George meta kien jiftakar f'din il-viżjoni kien iserraħ moħħu li din hija opra ta' Alla, rieda Ġesu. Fil-fatt kien jgħid li kull meta kien għala xi għawġ, xi inkwiet fis-soċjetà, xi żmien diffiċli, kien jiftakar f'din il-viżjoni u jikkwita u jimtala bil-paċi għax kien jgħid huwa Ġesu li qed jiġbidha, qed imexxi għas-soċjetà. Għax hu stess kien jinterpreta l-viżjoni, ġifieri hu stess kien jgħid li dak it-tifel ta' xi 12 sena kien Ġesu nnifsu. U l-karretta ta' żibel kienet is-soċjetà. U jgħid għaliex ta' żibel għaliex is-soċjetà soċjetà tat-tagħlim. U t-tagħlim huwa dak li jagħti l-ħajja lill-Knisja, lill-insara. Bħalma d-demel l-żibel jagħti ħajja lill-pjanti, lis-siġar, l-ixtieri. U Assis qiegħed jgħin lil Ġesu u għalhekk dak il-kliem jgħid ta' kmant. U dak il-ħin ħassu kważi urtat li dan għalxejn ta' tifel qed jiġbed karata żiber jgħid lilu Assis b'ton ta' kmant biex jitieħ għajnuna. Però wara li rrifletta fuq din il-viżjoni jgħid li dak kien Ġesu u għalhekk aċċetta l-kmant l-istedina ta' Ġesu li jgħinu biex bis-saħħa tas-soċjetà ikattar u jżid it-tagħlim. Però kien iżid ukoll u forsi huwa interessanti li meta kien jirrakkonta lis-soċi kien jgħidilhom u intom kontu miegħi. Ju għalkemm kienet viżjoni tiegħu personali, però lis-soċi kien idaħħalhom miegħu f'dik l-esperjenza li kellu, l-esperjenza intima u trid mistika ta' Ġesu ta' 12 sena qiegħed jitolbu jgħinu fil-ħidma profetika tiegħu tax-xandir tal-kelma. Imma mhux kulħadd kien jemmen li kien l-Ispirtu ta' Alla li kien qiegħed imexxi lil Don George. Xi ħud derilhom illi n-nar kien stramb u fehmu wkoll li t-toroq ġodda qatt ma messhom inqabdu. Għalhekk ma kienx jonqos li għajdut kontra Don George twasslu l-kurja tal-Arċisqof u fis-sena 1914 deru xi ittri kontra tiegħu u kontra tal-mużew fil-Gazzetti Maltin l-aktar fuq is-salib u Malta tagħna. Quddiem dawn l-ittri kontra u favur, Don George żamiskiet. Laħa vantaġġ mill-ittri favur u lanqas ħada kontra dawk li kienu kontrih. Ma ħalla lil ħadd iwieġeb l-attakki kontra tiegħu u s-soċjetà li waqqaf. Lill-membri tal-mużew ħeġġiġhom biex bħalu jżommu skiet u bħalu jaħfru. Il-kitbiet dwar il-mużew fuq il-gazzetti damu madwar xahar. Hekk kif intemmu mit-Isqof Pietru Paċ. 6 xhur wara Malta ngħatat isqof ġdid. Kien il-Benedittin Don Mauro Caruana. Kważi mill-1884 għex barra minn Malta. Kien ikkonsagrat isqof fl-10 ta' Frar 1915 u wasal Malta 3 jiem wara. Hekk kif wasal fi gżiritna,
L-isqof il-ġdid ma setax ma jagħtix każ dak li kien qiegħed jingħad fuq il-mużew. Rid ikun jaf x'qiegħed jiġri tassew. Għalhekk ordna inkjesta. Kien fl-1916. L-inkjesta ma kienx prinċipalment fuq Don George innifsu, għaliex dwaru ma kellhom l-ebda problema, ma kellhomx l-ebda suspetti ta' xi saċerdot li qed jagħmel xi abbużi, imma dwar jekk kienux kompetenti, kapaċi biex jgħallmu d-dottrina dak il-membri laiċi u għalhekk waqqaf komissjoni ta' inkjesta iffurmata minn Monsinjur Don Albiccia Tart li kombinazzjoni kien l-istess konfessur ta' Don George, il-kanonku Duncan Xkembri u l-Ġiżwita Patrick Briffa. Issejħu Don George innifsu fit-tul u s-Superjuri Ġenerali tal-Mużew li kienu Eugenia Borċ u Giannina Kutajjar u kienet inkjesta li direttament fuq it-talim tal-katekizmu. Issejħu ħafna wkoll diversi kappillani, kemm patrijiet kif ukoll qassisin, patrijiet bħal dawk ta' San Domingo tal-Belt u tal-Marsa tal-Kapuċċini biex jagħtu l-idejat tagħhom. U ngħidu li għalkemm ma qablux ma' diversi affarijiet, l-inkjesta hija xi ħaġa pożittiva. Kollha kienu mbeżżejn li dak il-ġid li kien qiegħed isir imħabba xi affarijiet żgħar jista' jispiċċa. Ikkritikaw fil-mużew illi ċertu sens ta' indipendenza, il-fatt li xi oqsma ġieli twaqfu mingħajr il-permess anki tal-kappillani, ikkritikaw xi titoli bombastiċi li huma kellhom bħal teoloġi jew il-laqgħat tagħhom isejħulhom anki konċili, anki l-istess kelma mużew ma noġboċ, u għalhekk rridu jaraw kif jaslu għal kompromess ma' Don George it-talim jibqa' sejjer imma fl-istess ħin jadatta ruħu għal ċerti istruzzjonijiet li l-Knisja qed tagħtih. U fil-prattika l-inkjesta ikkonkludiet illi s-soċjetà għandha tibqa'. Dak li beda Don George f'Malta kien tant ġdid li l-Knisja riedet timxi bi prudenza. Ma waqfitux, imma lanqas approvat dak li kien qiegħed jagħmel. Don George baqa' jafda f'Alla u ma qatax qalbu. L-ispirtu ta' Alla li ħadem fih żgur li jaħdem fil-mexxejja tal-Knisja u jwassalhom japprovawlu s-soċjetà illi waqqaf u r-regola li niseġ għaliha. Kont qed tgħidli xi ħaġa dwar il-mużew, Monsinjur. Eċċellenza, ma nistax ma ngħidlek x'sagrifiċċji jagħmlu biex iwettqu l-appostolat li tant huma jieħdu b'serjetà. Iva naf. Kien jgħidli xi snin ilu n-neputi tiegħi Carlo Gio, inti tafux. Dak qiegħed membru fl-għaqda ta' Don George. Kien joħod li rasi. Għalija dak li kien jgħidli kien aktar ħawadni. In-neputi tiegħek forsi ma rafx esprimi sew dak li jrid jgħidlek dwar is-soċjetà tal-mużew. Jista' jkun Monsignor Bonici. Imma naf żgur li darba b'enfasi kbira kontatlu li sakemm indum Arċisqof jien il-mużew ma napprova qatt. Menti diġà ilek Arċisqof 17-il sena. Iva, 17-il sena. U jien, Monsignor, meta nieħu deċiżjoni ma tantx inħobb inbiddilha. Id-deċiżjoni li nieħu jien rrid naħodhom tajjeb u sewwa. Insomma, inti ġejt hawnhekk biex tgħidli xi ħaġa dwar il-mużew mhux hekk. Eċċellenza, f'tal-mużew għandek bastun li tista' tistrieħ fuq kemm int u kemm il-Knisja. Kuljum, Eċċellenza, bartu sħana, wara ġurnata xogħol arahom imorru fid-djar fejn jgħallmu. Jiġbru tfal tal-parroċċa biex jgħallmu. Wara li jgħallmu tfal, jagħmlu sija jitgħallmu huma wkoll. Jgħallmu xulxin talim sod u profond. Nies ta' sagrifiċċju, Monsignor. Ħafna, Eċċellenza. Tajjeb. Għajt li Don George jagħmel abbozz ta' regolamenti. Ħalli napprovahom. Jitlob umilment lill-Eċċellenza Reverendissima sabiex jekk jogħġbok twaqqaf kanonikament
is-soċjetà msemmija Ad Cautelam. U jitlob ukoll biex jekk m'hemm xejn kuntrarju jiġu approvati regolamenti li qegħdin maqudin ma' dan ir-rikors. Id-digriet li ddikjara l-istatuti tas-Soċjetà tat-Tutrina Nisranija ġew approvati mill-Kurja tal-Arċidjoċesi ta' Malta ftit wara 12 ta' April 1932. Għalkemm wara l-1916 il-mużew kien ittollerat, wieħed irid jgħid li ma kienx għadu approvat uffiċjalment. L-istatuti tiegħu ma kienux għadhom ġew approvati, ma kienx ered bħala realtà legali fil-Knisja. Ma kien tollerat, irridu pereżempju ninnotaw li il-dimostrazzjoni għad unur ta' Ġesu Bambin li Don George beda fl-1921 kienet approvata, tollerata mill-kappillani tal-parroċċi. Kienet issir l-attività tal-mużew baqgħet sejra, il-katekezi, l-appostolat li kienu jagħmlu kien approvat, ma kienx infixkel, imma l-approvazzjoni ġuridika legali damet ftit. Don George wara li spiċċat l-inkjesta ġieli ġie msejjaħ minħabba xi rapporti dwar xi kumment ta' xi soċju u għal dawn l-affarijiet dejjem kien ibati ħafna l-fundaturi. Ġifieri il-perjodu tal-1907 u l-1932 kienu wkoll perjodu ta' martirju, ta' tbatija l-fundatur. Imma kienu dawn luġijat biex titwieled din is-soċjetà bil-mod kif nafu aħna, meta mbagħad ġiet kien motiv ta' ferħ kbir għall-fundatur, anke għaliex jiftakru min kien preżenti u l-ewlenin soċi li ferraħ ħafna x'approvawlu ċertu regolamenti li hu stess kien konxu kienu revoluzzjonarju. Per eżempju, il-famuż regolament tal-parrinija li soċju jgħin lil soċju ieħor fil-ħajja spiritwali tiegħu bħala soċju. U dina xi ħaġa li għall-bidu bata ħafna biex fehma lill-awtoritajiet tal-Knisja, imma meta ġiet approvata bħala regolament li għal Don George kien regolamentu baqa' importanti ħafna, ferraħ ħafna u miegħu ferħet is-soċjetà kollha mużewmija. Il-ħadd l-ewwel ta' Mejju, ftit ġranet wara l-approvazzjoni, il-membri tas-soċjetà iltaqgħu mal-Arċisqof Karwana fil-Knisja tal-Ġiżwit il-Belt biex jirringrazzjaw lill-Alla b'Tedeum solenni. Tal-mużew kellhom jagħmlu irtir, imma dan tħassar biex kull membru jkun jista' jattendi għal funzjoni. Fuq il-bjut tal-oqsma ittellet il-bandiera tal-Papa. Iktar mis-soltu, is-soċjetà ridet turi li hija tassew bint il-Knisja kif dejjem kienet. Superjura! Għaddi Karma un qiegħda jien. Hawn ġibtlek dan. Grazzi, poġġi Karm. Aħna kollu sewa l-għada. Da żgur, tinsiex tfakkar lil Hukkelinu biex jgħaddi għal Don George bil-karozza, Diġà għatlu, ħaġa bħal din hija ma jinsijiex. Anzi, pjaċir għandu li jirkeb lil Don George. Dak li għamel miegħu hija ma jinsiex. 15-il sena ilu kien meta kien marit gravi. Kien Don George li fejqu. Ekku, Karm. Il-tabib kien qata qalbu minnu. Iżda Don George li l-ommi serħila rasa. Ġiddar u talab fuq kelinu. U li l-ommi għalila biex tamillu plat smit. Fi żmien ġimgħa kien qiegħed jilgħab barra. Niftakar ngħid Karma x'ommok bdiet tgħid ma' kulħadd li Don George kien għamel miraklu ma' bina. Hu, għadha tajtek sallu. Isma',
Għada meta n-nies issir taf li Dun George ħajkun qiegħataw, beħġara tiġi. Tiftakar meta ġie jippridka fis-sajda kemm nies ridu jkellmuh? M'għandix xi trida tagħmel Karm. Bniedem bħal Dun George in-nies tfittxu għal faraġ. Il-ħamrun qed imorru jfittxuh fil-Knisja ta' San Gaetano, Fraddik u anki d-dar tiegħu stess. Il-paċenzja ta' Dun George hija tassew kbira, Karm. Hekk nismaħħa tgħid lill-ommi wkoll. Jiena wkoll kont ħadd lill-oħti għandu. Kellha tarbija marida serjament. U t-tobba kienu qalula li m'għandux ħajja. U Dun George fejn jaqa'? Wara li talab fuq it-tarbija kien qalilna li din kellha tidħol fin-normal fi żmien 3 xhur. Wara 3 xhur x'ġara? Mhux kif qalilna Dun George. Jiġifieri? Daħlet fin-normal. Fieqet? Le, Karm, mietet. Imma marret il-ġenna. Għalhekk Dun George kien qalilna li kellha tidħol fin-normal. U kien jaf li se tmut. Naħseb li kienet jibsa likom. Jibsa ħafna kienet għalina, Karm. Insomma, ejja naraw x'inqosna nixtru għal-għada. Tinsix tixtri karamelli biex iberikomna Dun George nqasmuhom lin-nies, eh? Tieħux ssib. U għada ma ninsawx naraw fejn ħanpoġġu l-kappell ta' Dun George. Jekk jiġi fidejn in-nies joqogħdu jnitfuh ħajżommu t-tentu fit bħala rikordju. Iva, Karm għandek raġun. U ma ninsawx ngħidu l-Salvina biex iżomm lin-nies dejn il-bib biex ma jmurx xi ħadd jidħol dejn Dun George waqt li jkun qed jagħti xi lezzjoni lit-tfal jew lilna. Kollox sew. Dun George kien katekista per eċċellenza. Dar Malta kollha jgħallem kemm lill-kbar kif ukoll iż-żgħar. Kellu kelma ta' ġita għal kulħadd u kien jaf imur mhux biss maż-żgħażagħ u l-adulti illi kienu jimlew il-pjazzet u l-knejjes biex jisimgħuh, imma wkoll mat-tfal. Ġibri sigaru spir, tijat nar. Soqos ma attenti, attenti faqa. Attenti faqa. Attenti. Iħta. Dun George kien iwassal il-kelma tal-Alla permezz tal-qrar u l-pariri li kien jagħti. Kien jgħaddi sigħat fil-konfessinarju u man-nies li bi kliemu jersqu lejh għall-faraġ. Kien iwassal il-kelma tal-Alla permezz tal-kitba. Kiteb madwar 120 ktieb u da kollu biex in-nies jitalmu jimxu bis-serjetà wara Ġesu. Fil-bidu tas-seklu 20, mhux wieħed u tnejn kienu jsostnu li l-mixja wara Ġesu kif ipproponija Dun George kienet biss għal min aħaddan is-saċerdozju u l-ħajja reliġjuża. Imma Dun George fehem mod ieħor. Il-ħajja tal-qdusija u tal-perfezzjoni hija għal kulħadd. L-istedina jew il-kman ta' Ġesu illi nkunu perfetti u għal kulħadd. U Dun George rid iwassal il-qdusija lil kull bniedem u għalhekk poġġa lil Kristu msallab li hu Ġesu fl-aqwa tiegħu u ubbidjenti b'mod tal-għaġeb lejn Alla l-Missier bħala il-mudell mhux biss għal membri tas-soċjetà li waqqaf imma wkoll għal kull nisrani. Biex jenfasizza dan il-mudell, Dun George ried il-ġbija ta' Kristu msallab tkun iċ-ċentru ta' kull kappella tal-oqsma tal-mużewijiet. Lil-Dun George li ktar li kont nafu mit-taħdidiet meta kont student u darba wkoll kelli laqa personali miegħu. Li dejjem laqatni ta' bniedem ta' persważjoni, konvinzjoni
u saċerdot li kien jaqra ħafna, jirrifletti, jistudja fuq kollox kien jitlob ħafna. Don George l-aktar mbagħad li kien jirrifletti u jistudja kienu l-kodba mqazza. U dawn il-kodba għalih kien jiġborhom kollha fi ktieb wieħed li hu kien jsejjaħlu l-ktieb il-kbir Ġesu imsallab. Il għaliex fih kien jara il-talim kollu li huwa jista' jieħu fil-ħajja tiegħu. Għaliex? Il għaliex da li kien jsejjaħlu anki il-katedra tas-salib, mis-salib Don George kien jara minnu Alla, li Alla huwa mħabba. In-nar f'qalb Don George kien nar ta' mħabba tremenda għal Ġesu. Don George kien miġnun fuq Ġesu. Għal-fundatur tal-mużeum, la kien hawn, la hawn u lanqas jista' jkun hawn personaġġ kbir daqs Ġesu ta' Nażaret. Kien jitaxxaq bih u jadurah. Qalbu kienet mimlija b'Ġesu u b'dak li hu ta' Ġesu. Kien devot tal-kliem verbum Dei caro factum est. Il-kelma ta' Alla saret ġisem. Don George kien irrikmandalhom ħafna lis-soċi tiegħu biex il-verbum Dei jixandruha kullimkien. U tara, kont tara, pereżempju, il-ħwienet bil-verbum Dei, il-karozzi bil-verbum Dei, illi anke kienu jiġu nies barranin minn barra kienu jaraw għadina kienu jiskantaw ukoll. U allura Don George na verbum Dei baqa ixerrida. Tant illi anke jagħmel regolament, rakkomandazzjoni, illi meta nagħmlu s-sajdat kienu jitqasmu ħafna labtijiet, domni, imma fost kollox xirriet Don George illi jitqasmu wkoll il-karti tal-verbum Dei. Don George kellu devozzjoni qawwija ħafna lejn il-kelmiet verbum Dei caro factum est. Tant li hu jirrakkonta li meta missieru kien qiegħed imut qabad karta, kiteb il-kelmiet verbum Dei caro factum est fuqha u poġġihom fuq sider missieru biex Alla jgħinu f'dak il-mument hekk importanti ta' ħajtu. Don George kien spiss jirrakkonta wkoll u jgħidilna li wara l-mewt ta' missieru kien derlu u ringrazzja ħafna għal dawk il-kelmiet tal-verbum Dei li hu poġġa fuq sidru għax qallu minħabba fihom dawk il-kelmiet verbum Dei caro factum est jiena kelli ġudizzju wis ħelu quddiem Alla. Meta fl-ewwel ftit xhur wara l-ftuħ tal-ewwel dar f'Marzu fl-1907, Don George ta' jagħti isem lis-soċjetà ġdida li waqqaf. Ma x'tasem wara l-qagħda tagħna? Wieħed miż-żgħażagħ li kien mitħla miegħu, Salvo Muscat, ħareġ bl-isem. Tix insemmuha mużew. Ma kienx isemmuti bla doċċ. Għal Salvo u sħabu, mużew kien post fejn jinżammu affarijiet u oġġetti prezzjużi. U billi fis-soċjetà ta' Don George sabu żewġ ħwejjeġ prezzjużi u meħtieġa għal bnedmin, il-paċi u t-tagħlim, kollha qablu illi din is-soċjetà tingħata dan l-isem. Għalhekk wara l-lezzjoni, Salvo kiteb oxra ta' rummina il-kelma mużeum mal-faċċata tad-dar illi kienu krew. Għalkemm l-isem mużew qatt ma kien l-isem uffiċjali tal-għaqda ta' Don George, hu isem illi baqa' u li bih din l-għaqda hija aktar magħrufa. Hija meravilja kbira ta' Alla li lil dawk il-persuni li jħalluh jidħol fil-ħajja tagħhom jaf jagħmel minnhom ħwejjeġ kbar. U d-dina tidher ħafna f'Don George. Sa minn meta kien għadu lanqas saċerdot kien għadu djaknu żgħir ta' 24 sena, Dana George Preka kien diġà kiteb regola sħiħa bil-Latin li l-Providenza ridet li tiġi fidejn is-soċjetà mejlux għax kienet kważi mitlufa. U f'din ir-regola miktuba minn George Preka djaknu bil-Latin lejn l-1904, Don George kien diġà kiteb hekk il-ħolma tiegħu biex jaħdem xi ħaġa kbira ħalli jxerret it-tagħlim mad-dinja kollha, ħalli Alla jkun maħbub mad-dinja kollha.
U dina il-ħerqa kbira ta' Dun George li jxerret l-Evanġelju u l-Ġesu mad-dinja baqgħet anke meta ġie biex iwaqqaf il-mużew. Fil-fatt, il-ħolma kbira li hemm fit-talba mużeum hija Magister Utinam Sequatur Evangelium Universus Mundus. Mallem mhux li kien li d-dinja kollha timxi wara l-Evanġelju tiegħek. Imma fl-1907 il-mużew kien għadu dar ċkejkna u komunità żgħira fil-Ħamrun. L-unika garanzija li l-apostolat ta' Dun George u taż-żgħażagħ ta' madwaru għad jinfirex barra minn dan is-subborg kien l-entużjażmu li kellhom. U dan l-entużjażmu veru tal-frott. Fi ftit snin tal-mużew fetħu oqsma fl-bliet u fl-irħula ta' madwar il-port il-kbir, waqt li s-soċi nisa saħansitra fetħu oqsma f'Għawdex. Il-firxa ta' din is-soċjetà ma kienitx faċli l-aktar għaliex sas-sena 1932 l-approvazzjoni tal-Arċisqof kienet għadha ma ngħatax. Però qatt ma nistgħu ngħidu illi l-firxa mal-Gżejjer Maltin waqfet. Ftit snin wara t-tieni Gwerra Dinjija, il-mużew kien jinsab kważi f'kull belt u raħal tal-Gżejjer Maltin. Il-mument kien wasal biex il-mużew joħroġ minn Malta. Providenza ridet li s-soċjetà imma tixteret barra mixtut ta' Malta, għalkemm kien hemm tentattivi anki lejn l-Abissinja u lejn l-Indja, imma l-ikbar proġett kbir li beda u seħħ kien fl-1952 hekk Dun George kien issa assis matur il-fuq minn 70 sena, meta hu stess għażel 5 soċi fl-1952 biex jibatom lejn l-Awstralja. U qallhom ċaru tont morru ħuti u għalmu ħalli Alla jkun maħbub għax in-nies jagħmlu dnub għax ma jafux kemm iħobbhom Alla. U fil-fatt berikom il dawn il-5 soċi u s-soċjetà bdiet fl-Awstralja fl-1952 għalkemm l-ewwel qasam formali beda f'April tal-1956. Imbagħad Dun George baqa' jsegwi hekk dan il-proċess u dan it-tixrid ta' soċjetà fl-Awstralja. Fil-fatt sakemm Dun George miet, fl-Awstralja kienu diġà twaffqu 6 ċentri. Anki ġo Sydney u anki fit-Tasmania. Dun George anki fuq is-sodda tal-mewt tiegħu fl-1962 kien baqa' wkoll hekk jixxennaq li Ġesu ikun maħbub anki f'postijiet fejn kienu nsara u forsi ġratilhom xi firda xi ħsara. Pereżempju kien fuq is-sodda tal-mewt meta anke kienet jitlob għal konverżjoni tal-Ingilterra. Imbagħad wara l-mewt ta' Dun George, is-soċjetà kellha ftuħ sabiħ xi 20 sena wara l-mewt ta' Dun George, kellha ftuħ sabiħ meta fit-1983 morna s-Sudan. Fl-istess żmien jew ftit wara is-soċjetà wkoll marret f'dak il-pajjiż li Dun George talab għalih waqt li kien qed imut, morna Brixton, Londra, imbagħad il-Kenja fejn issa s-soċjetà għandha żewġ friaj f'Impeketoni u Fruiru. Imbagħad kien hemm il-ftuħ kbir u providenzjali fl-Albanija meta l-waqgħa tal-komuniżmu fl-1992 u aħna morna hemmhekk fl-1993 fejn għandna ċentru u anki skola f'Korċja. U wara l-Awstralja, is-Sudan, il-Kenja, l-Albanija u Brixton qegħdin nittamaw ukoll illi jekk Alla jrid il-bidu li għandna fil-Peru fejn hemmhekk hemm saċerdoti li ilu jaħdem mill-1975 kien soċju mill-Marsa mbagħad mar l-Awstralja, imbagħad anki mar il-Peru, hemmhekk jalla s-soċjetà wkoll ixxettel l-eruq tagħha biex verament titkompli hekk taqta' x-xewqa ta' dan il-fundatur is-Sabejatu illi iva l-isem ta' Ġesu u l-Vanġelu tiegħu ikun il-fus li fuq id-dur li mħabba Alla mad-dinja kollha. Dun George miet b'fama ta' qaddis fis-26 ta' Lulju 1962. U miet imma l-ispirtu tiegħu għadu ħaj. Kull sena numru ta' żgħażagħ minn Malta u Għawdex, mill-Awstralja, mis-Sudan u mill-Kenja jingħaqdu bħala soċji fis-soċjetà tal-mużeum
biex ikomplu dak li Alla beda f'Malta fl-1907 permezz ta' Dun George. Issa huma s-soċi irġiel u nisa bil-missjoni li jkunu nar fit-toroq li fetaħ għalihom Dun George. Hemm sentenza sabiħa li tgħid min għadu joħlom sinjal li għadu rieqed. Imma min il-ħolm tiegħu jagħmlu realtà sinjal li jumqajjem. Dun George meta ħolom li waqqaf l-Għaqda Mużewmina ma baqax rieqed il-ħolma tiegħu għamilha realtà. Nistħajjeb bħalissa lil Dun George mis-sema fejn hu qiegħed jgħid lil kull wieħed u waħda minna. Qazzu lilkom infuskom u Alla jinqeda bikom. Bil-grazzja t'Alla, in-nar għadu jħeġġeġ f'dawn it-toroq ġodda u jalla jibqa' biex id-dinja taraf lil missieru lill-ibnu li hu bad.